dawn qed iħejju ruħhom għas-6 ta' Diċembru. Jien se tiħusem. Biex tipparteċipa imla l-formola fuq sit www.listrina.org jew iġbor applikazzjoni mill-Uffiċċju tal-Malta Community Chess Fund il-Palazz il-Belt, mill-Malta Amateur Athletic Association il-Marsa jew mill-waħda mill-Ferrat tal-Bennett Bank. Mixja u ġirja l-karità. Il-ħadd, 6 ta' Diċembru mill-Palazz ta' San Anton sal-Palazz il-Belt.